Il-Gżira Awċija baqgħet minsija mill-Gvern Laburista kif il-Baġit 2020 ma tissemma kważi xejn. Fost il-wedit firħa li kienu saru jew ġew riċiklati jew issa li qed jipprova jnessihom hemm l-iskola tar-Rabat, il-Fast Ferry Service bejn il-Gżejjer, il-Cruise Liner Terminal għal Għawdex, id-dar tal-anzjani f'Għajn Silem, is-servizz ta' helikopter bejn Malta u Għawdex u l-proġett tal-Mina. Minkejja tgergir kollu li kien qiegħed jissemma minn fom kulħadd brabta mas servizzi jew anki l-bejkep bejn Malta u Għawdex, għalkemm din tissemma il-Gvern ma jgħidx kif din se tirrisolva ruħha. Dwar it-trasport għalkemm semma l-Fast Ferry Service u anki l-Mina, żewġ affarijiet li semmew bosta trabi fi snin preċedenti, ma jgħidx meta u kif dawn se jitwettqu. Fi ftit kliem intużat retorika annwali, preferenza l-idejat li żgur l-Awċin ilhom jistennew li jitwettqu. Għajr l-iskola tar-Rabat Għawdex, proġett li jenna nisimgħu żmien u morbih, ma semmix proġett ieħor maġġuri edukattiv għal Għawdex. L-istess ukoll fis-settur sportiv għajr għal racecourse ġdida ta' żwiemel. Iż-żajjieda u l-bdiewa f'Għawdex ma nataw l-ebda inċentiv addizzjonali anki jekk dawn is-setturi huma b'saħħithom ferm f'Għawdex. Fost l-oħrajn l-idejat tal-Għaqdiet Awċin ġew injorati u mwarba, fosthom l-idea tal-GTA dwar ir-rata ta' VAT ta' ristoranti u negozji oħra li operaw fl-industrija turistika f'Għawdex biex tonqos minn 18% għal 10%. Budget 2020 li ma tax każ il-ħtiġijiet u l-affarijiet l-aktar neċessarji li l-Awċin għandhom bżonn.